Ġieli sibt xi ingredient fil-kabord jew fil-friġġ u għedt ħanippruvaha, pereżempju mal-kejk li qed nagħmel, mad-deżerta li qed nagħmel, u ngħidu aħna dan-ingredient kien coconut oil għal-mod tal-kelma. U mbagħad meta tippruvah tgħid ma ġiex tajjeb daqs kemm ħsibt. Minkejja li ma ġiex disgustanti ħanuża l-kelma għax coconut oil mhux xi ħaġa il-bogħod ħafna mill-ħelu, tajjeb, però ma ġiex kif xtaqtu. U tgħidli da x'inhu jgħid bħalissa. Li ħanajt huwa relatat ħafna ma' das-suġġett. Illi aħna ġieli ngħidu u iwa ħanipprova hekk, u iwa ħanagħmel hekk. Bil-konsekwenza, normalment jew ta' spiss tkun illi aħna mbagħad ma naslux għar-riżultati li nixtiequ. Pereżempju tgħid tidher interessanti din id-dieta li skoprejt il-bieraħ, tidher interessanti din is-sistema, però għax pereżempju fuq l-internet ħansibu minn kollox. Forsi oġġett mhux qed ngħidu li jkun neċessarjament ħażin però mhux bil-forsi jkun jgħod għalik. Allura dak li jkun min joqgħod jesperimenta u jħawwad ħaluża dik il-kelma għandu ċans qawwi illi jitlef ħafna żmien, illi fil-proċess iħoss ħafna frustrazzjoni u illi anke forsi qatt ma jasal għar-riżultati illi jrid. U hemmhekk fejn jidħol coach. Coach mhux bil-forsi jkun fil-fitness, fil-futbol, fl-exercise, coach jista' jkun coach tal-business. Jista' jkun coach tal-public speaking, jista' jkun 100,000 tip ta' coach. Però coach li huwa kwalifikat u li huwa esperjenzat ħajajnek għax huwa anke qablek normalment ikun għadda minn numru kbir ta' persuni oħrajn illi kienu fis-sitwazzjoni tiegħek, illi forsi għandhom l-istess ambizzjonijiet tiegħek. U għaldaqstant jista' jgħaddilek in-knowledge li tgħallem hu, l-esperjenza tiegħu biex inti minn fejn qiegħda llum tasal bil-mod il-mod għalfejn tixtieq. Mela l-appell tiegħi huwa wieħed, jekk inti beħsibek tagħmel xi ħaġa bis-serjetà, jekk hux fuq business, jekk hux fuq exercise, jekk hux fuq nutrition, qabbad il xagħat li huwa kwalifikat, pereżempju jekk fejn jidħol nutrition, ħassib nutritionist jew dietitian, fejn jidħol fitness, ħajkun coach kwalifikat, personal trainer kwalifikat tidejqu xejn. Tistaqsu għal kwalifiċi għax sfortunatament hawn ħafna min jogħġbu suġġett jaqbad u jsejjaħ lilu nnifsu, jagħti titlu lilu nnifsu. Imma insomma, u anke jekk huwa business, ħassib anke coach illi ħajjejnek fil-business. U x'inhu? Biex tifranka il-ħin, biex tifranka l-frustrazzjoni u biex iva anke tifranka l-flus għalfejn qed ngħid hekk. Għax meta inti qabbad il xi ħadd illi huwa jaf x'inhu jagħmel u illi ħajjejnek franka għalek minn toqgħod berbaq l-emmula fuq affarijiet illi ma tafx li kux ħajwasluk jew le. Jiena Mattejus Grasso, nawguralek is-saħħa jekk minn naħa tagħna fejn jidħol fat loss, nutrition, saħħa aħjar, anke bl-għajnuna ta' nutritionist li għandna parti mit-tim nistgħu ngħinuk. Kellimna fuq 99003909 jew bagħtilna Facebook message fuq il-page tagħna In You Better Life jew tixtieq titkellem lili personali ħassibni bħala Mattejus Grasso, mhux ħaqgħod nispellilek imma ħaniktibilek hawn taħt jew ħadara ismi x'imkien u kellimni privat. Niltaqgħu.